Ftit sigħat biss wara li kienet ippubblikata l-aħbar li l-Partit Nazzjonalista kien issellef €250,000 mingħand il-kuntrattur Zarem Vassallo, Lorenz Gonzi mhux biss ikkonferma din l-aħbar, iżda qal ukoll li m'hemm xejn stramp f'dan kollu. Ma tara xejn stramp tara aċċettabbli li kuntrattur li jingħata diversi kuntratti tal-Gvern isellef ammont daqshekk kbir lill-Partit Nazzjonalista? Aċċettabbli? M'hemm xejn li huwa stramp f'dan kollu, aħna għandna operazzjoni kummerċjali, hekk għamilna u hemm xejn. Minn dakinhar sal-lum l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista evitaw il-mistoqsijiet b'rabta din id-donazzjoni b'self u qegħdin kull darba jirreferu lill-ġurnalisti biex jistaqsu lis-Segretarju Ġenerali Paolo Borġu Livier. Minn dakinhar li kienet ippubblikata l-istorja il-ħadd li għadda, Borġu Livier ma ppreżentax ruħu aktar għal konferenzi tal-aħbarijiet li sa ftit tal-jiem ilu kien qed imexxi ta' kuljum u li fihom jistgħu jsirulu mistoqsijiet. Fl-aħħar minn sensiela ta' konferenzi indirizzati mill-Partit Nazzjonalista u li fihom għal darb'oħra Paolo Borġu Livier kien assenti, ippreżenta ruħu fuq il-bank tal-kelliema id-deputat Carlo Bonnici li huwa impjegat mill-benefattur tal-Partit Nazzjonalista u kuntrattur Zarem Vassallo. One News staqsa lil Bonnici dwar id-donazzjoni b'self ta' €250,000 mogħtija minn Vassallo lill-Partit Nazzjonalista. Huwa ma ddejjaq xejn jiddefendi l-pożizzjoni li ħa Lorenz Gonzi, iżda meta ġie biex iwieġeb jekk huwiex tal-opinjoni li dan is-self joħloq x'obbligu jew le, skomdu u imbarazza tal-aħħar ħarab milli jwieġeb. Il-Prim Ministru jgħid li m'hemm xejn ħażin illi l-Partit Nazzjonalista issellef €250,000 mingħand dan il-kuntrattur. L-ewwel nett taqbel miegħu mal-Prim Ministru u tieni mistoqsija b'rabta ma' dan ukoll. Temmen illi sitwazzjoni bħal din, self bħal dan joħloq obbligu? Għalkemm il-mistoqsija tiegħek m'għandex taqsam xejn mal-settur tal-edukazzjoni, nwieġbek iva naqbel ma' dak li qal il-Prim Ministru u l-Partit Nazzjonalista għandu kull dritt illi jieħu self bħal dan self fuq bażi kummerċjali. M'hemmx obbligu. M'hemmx obbligu. X'jiġifieri? Staqsejtek sitwazzjoni bħal din toħloq obbligu? Biex qed nistema' ġonita Qed jismani. Għad-domanda tiegħi. Wieġibtek naqbel ma' dak li qal il-Prim Ministru. Joħloq obbligu jew le? Wieġibtek naqbel ma' dak li qal il-Prim Ministru. Mela, jiena